Il-Bank of Valletta għadu sallum il-ġurnata fil-mira ta' hackers li baqaw jipprovaw jisirqu l-flus minn għandu, iżda s-sistemi li hemm fis-seħħ u miżuri ġodda li ttieħdu mill-bank irreżistew dawn l-attakki. Dan tħabbar mit-mexxija tal-bank fl-isfond tal-attakk ta' 13 ta' frar li għadda, meta l-bank instarqulu kważi 13 miljun euro. Minn dawn il-bank irkupra 5.6 miljun euro waqt li 4.4 miljun oħra ġew iffriżati u għadu għaddej il-proċess biex ikunu ritornati. Għad fatal 2.9 miljon euro li għaddeja ħidma biex jinġibu l-ura. Biex nejn ringrazzja n-nistana li ħadmu lejlu nar biex meta kenna l-problema kienet fl-aqwa tagħha, daw raqdu hawnhekk ma marrux id-dar, ma marrux għand il-familji tagħhom, però ħadmu bla qiegħda biex insolvu l-problema biex il-bank ikun jista' jkompli opera bil-ħidmiet tiegħu normali. Il-bank skopra li l-attakk seħħ meta impjegat tiegħu fetaħ email malizzjuż li evada s-sistemi ta' filtering u l-istess impjegat naqas milli rapporta dan bil-konsegwenza li ta' aċċess lil dawk li serqu l-flus. Sadattant il-bank ħabbar ukoll qed jittieħdu miżuri biex jiġu rkuprati l-flus kollha possibbli anke billi jidħol f'azzjonijiet ġudizzjarji. Madankollu dan mistenni jġib spejjeż li se jħallu impatt fuq is-sena finanzjarja attwali. Dan fil-waqt li se jitwaqqaf kumitat ġdid, immexxi minn direttur mhux eżekuttiv biex janalizza l-ekosistema diġitali tal-bank u ġew ingaġġati fost l-aqwa esperti barranin biex jiżguraw li ma jseħħux attakki oħra u jitneħħa kull periklu mis-sistema. Il-bord tad-diretturi wkoll se jiżdied minn 11 membru għal 13 biex jiġu co-opted żewġ diretturi mhux eżekuttivi li jieħdu ħsieb l-maniġjar tar-riskju compliance kif ukoll miżuri kontra l-ħasil ta' flus. Minkejja dan il-klijenti tal-Bank of Valletta mhux se jħossu dan l-impatt, anke għaliex il-flus mhux irkuprati u l-ispejjeż relatati se jitnaqsu mill-profitti futuri.